San Juan, il-bira, il-lum u għada. Sanarkom storja li mish ktibta jiena, ma qlibta mill-Ingliż. Ta' waħda għal-liema tal-pjanu li għaddit minn esperjenza vera interessanti. Naħseb toġobkom. L-liema tal-pjanu. Iħbib tiegħi ilhom żmien jgħiduli biex nippubblika din l-istorja. Jiena jisibni Mildred Honor minn Ottawa, l-Amerika. U kont nagħlem il-mużika fl-iskola primarja. Mhux jien ta' din marra li qed tikteb. Għal iktar minn 30 sena jiena kont ukoll nagħti privat u sibti tfal għandhom ħafna livelli differenti ta' kapaċitajiet mużikali. Għalkemm qatt ma kelli x-xorti li jkolli li xi ħadd mill-istudenti tiegħi b'talent speċjali, dejjem kelli xi wħud li mrew ħila kbira fil-mużika. Kelli studenti li wrew ċerta sfida fil-mużika, u qed minnhom kien jismu Robby. Huwa kellu 11 sena, meta ommu ġabituli d-dar biex nagħtihlew il-lezzjoni tal-mużika. Jien dejjem sħaqt li l-istudenti, speċjalment is-subien, għandhom jibdew feta iżgħar minn hekk. U hekk għadu Robby. Huwa għandu li dejjem kienet il-ħolma ta' ommu li xi darba tisimgħu jdoqq il-pjanu. U għalhekk aċċettajtu mal-istudenti l-oħrajn. Mill-bidu nett rajt li kien se jkun sforz imqanżaħ. Għalkemm Robby ipprova jagħmel ħintu, huma kellu nebda sens ta' toll u nebda sens ta' ritmu bażiku li wieħed jeħtieġ biex jirnexxi. Iżda xorta waħda kien jippattika l-iskali u l-biċċiet tal-pjanu li rrid li l-istudenti jitgħallmu. Xahar wara xahar huwa pprova. Waqt jiena qatt nisimgħu, sħajt minn innifsi, iżda pruvajt nagħmilu l-kuraġġ. Fl-aħħar ta' kull lezzjoni ta' kull ġimgħa kien dejjem jgħidli xi darba ommi qatt tisma' indoq. Iżda jien xejn ma kont żgura, għax ma donnu ma kellu nebda kapaċità naturali fih. Illumu ma kontx nafa sew. Kont nara mill-bogħod kif kienet wassal ir-Robby jew kienet tibqa' tistenni fil-karozza antika li kellha. Darba minnhom Robby ma baqax jiġi jiżjeta lezzjonijiet tal-pjanu. Ħsibt inċempillu, iżda assumejt li minħabba nuqqas ta' abilità li kellu, forsi kien iddeċiedi li ma jkomplix. Xi ftit jew wis ħadd pjaċir li ma baqax jiġi jiżjed għandi għax għalija kien riklam ħażin. Ftit ġimgħat wara, bat ċirkulari fid-djar tal-istudenti tiegħi biex nistedinhom jieħdu sehem f'kunċert li kont se norganizza. Kienet sorpriża lija meta Robby ċempilli u saqsieni. Ikse tas juhu sejm tal kunċert. Dan huwa invit għall-istudenti li għandhom jiġu għandi għal-lezzjonijiet għattu, peress li jinti waqaft, ma naħsibx li tikkwalifika. Ommi kienet marida għalli, u ma setax tibqa' twassalli, iżda jien xorta waħda bqajt nipprattika d-dar, jekk jogħġbok Miss Honor nixtieq ħafna nħu sejm, ma nafx ġan nħalli jieħu sejm fi kunċert. Forsi kienet l-insistenza tiegħu jew forsi ħassejt li nagħtih ċans ieħor. Waslet il-lejla tal-kunċert u s-sala tal-iskola kienet ippakkjata bi ġenituri u ħbieb. Lir-Robby niżiltu l-aħħar fil-programm qabel nitkellem jiena u ndoqq waħda mis-sintijiet tiegħi. Sibt li jekk imur ħażin għalmenu ikun fl-aħħar tal-programm u jien dejjem sajt impatti b'dak l-indoqjien. Kollox mar tajjeb. U kien ċar li l-istudenti kienu pprattikaw u preparaw ruħhom tajjeb għall-kunċert. Imbagħad kien imiss ir-Robby. Tela fuq il-park, bi ħwejġu mafġa u bxawru mħampet, anfet, iżu kien għadu u mis-sodda. Għax ma li biss bħall-istudenti l-oħra, jiena f'qalbi. Għaliex ommu manka mlitlu xagħru għall-okkażjoni bħal din. Robby ressa il-banketta fuq lejn il-pjanu. U bqajt inberaħa meta ħabba li kien se jdoqq il-konċerto numru 21 in Si Major ta' Mozart. Ma kont xejn ippreparat għal dak li ġara wara. Subaħ kienu ħfief fuq in-noti, kważi bdew jisfnu fuq in-noti tal-avorju. Daq minn pianissimo għal fortissimo, minn allegro
għal-virtuoso. Il-kurti meħtieġa l-Mozart kienu eċċellenti. Qatt ma kont smajt studenti ta' dik l-età iduqqu lil-Mozart dik il-mod. Wara 6 minuti u nofs u ma sfiċċa bi crescendo mill-isbaħ u kulħadd qam bil-wieqfa jċabxab kemm jiflaħ. Kollu eċitata u bidwa f'għajnejja jien tlajt niġri fuq il-palk u għannaqtu ma sidri. Qatt ma smajtek iduqq dak il-mod robi, għadlu, kif il-nexxielek? Il-mikrofonu f'jidu u qabad jispjega. Tiftakar Miss Honor meta kontatt lek li ommi kienet marida. Kella kanċer u miet id-dalodu stess. Hija kienet twildet truxa u għalhekk il-lejla hija l-ewwel darba li qatt semmatni ndoqq u jien rrid li ndoqq xi ħaġa speċjali. Ma kienx hemm min fis-sala ma xerritx dema dik il-lejla. E kif l-uffiċjali tas-Social Services niżlu r-robi minn fuq il-palk biex jerġgħu jieħduh magħhom, innutajt li anke għajnihom kienu minn fuqin u għomur. Dak il-ħin ħsibt kemm ħajti kienet aħjar u isbaħ meta aċċettajt ir-robi bħala student. Le, qatt ma kelli l-ħadd b'talent speċjali, iżda dik il-lejla kelli biex niftaħ r-robi. Kienu li għallimni t-tifsira tal-perseveranza, tal-imħabba, u li temmen fi kien nifsek. U forsi wkoll li tagħti ċans il xaħat, għax qatt ma tkun taf x'jista' jiġri. Sar għalakom storja oħra li għandha toġobkom żgur, jisimha it-tabiba. Martina kienet tifla ta' 9 snin li kellha 700 sena sa ma jasu l-vakanzi tas-sajf. Bħat-tfal kollu. Mhux għax iskola ma kienx tħobba, iżda għax il-vakanzi kienet tħobhom iktar. Missiera kien għallimha tgħum minn mindu kellha 3 snin. Għax kien jemmen li t-tfal Maltin kollha għandhom ikunu jafu jomu. Meta staqsietu għaliex qalilha għax il-baħar żaqqu radba u rasu jibsa. Martina għaddet titħa. Il-baħar għandu żaqqu rasu inqatt ma smajta. Iva qalilha dak proverbju Malti li tfisser li l-baħar ma tista' fdaħ għax filli jkun kalm u kwiet u filli jiġi l-mewġ u l-kaxfik miegħu. Għalhekk tajjeb li kulħadd ikun jaf jom. Din Martina baqgħet tiftakara u qalitha lil ħuha għaldu li kien 3 snin iżgħar minnha. U wkoll tal-lim jom anke taħt wiċċ il-baħar. Issa li wasu l-vakanzi tas-sajf dew jippreparaw biex imorru għall-ewwel għawma tal-vakanzi. Ommu marret issib il-maqmalji, ix-xukamani u l-kpiepen u missierhom lissa ftit ħobs biż-żejt u t-tadam biex jeduhom magħhom. Tilqu bil-karozza tagħhom. U wara 10 minuti waqfu quddiem dar. Mela se nieħdu n-nanna magħna, saqsiet Martina. Le wiġi biex bieta omma, imma se nittawluna ftit, għax dal-aħħar kienet xi ftit ma tiflax. Meta daħlu ħdejha sabuha bil-qiegħda fuq il-putruna bit-tabiba magħha. Kif il-jom illum, saqsa missier Martina lit-tabiba, għandek imħassir għall-pressjoni u tinsab normali u laqas għandha dini. Wieġbet it-tabiba. Il-pressjoni x'inhi pa, saqsiet Martina. Kienet dejjem tistaqsi di, għax darba omma kienet għalmitha proverbju ieħor li jgħid il-mistoqsija oħti l-erf. Aħjar tgħidilha t-tabiba għażgur tispjega ħafna aħjar minni wieġibha missiera. Meta niċċekkja l-pressjoni, spjegat it-tabiba, insir naf jekk id-demm fil-vini u biex qoli Max jew normali. Jekk ikun għoli jista' jkun hemm problemi speċjalment fil-qalb. Jekk il-pressjoni tkun baxxa ħafna ma jkunx hemm dem biżejjed fil-moħħ u jista' jħossok ħażin. Lin-nanna kif sibta, diġà staqsit Martina, għandha pressjoni normali għax tagħmel eżatt kif ngħidilha jien. M'għandux ma terġa' tibda tisfin ir-rock and roll u kulħadd qabad jitħaq. Kif iżżomm il-pressjoni normali? Martina tħobb tagħmel ħafna mistoqsijiet dott għalfilha omma. Sewwa tagħmel għax b'hekk titgħallem. Biex iżżomm il-pressjoni normali trid tieħu sewwa mingħajr ma tieħu iż-żejjed. Tagħmel ftit eserċizzju u tnaqqas mill-melħ u mix-xorb.
Zammajnejk u ġdot, għalila l-missir. Nekun sejra, izzaħat biex li kellem il-Martina. U dak ma jgħidxejn. Għaldhom ġenne biex imorru r-raħa l-baħar, dittajtlhom. Iva, se mmorru ġurnata, qalet Martina. Nispera l-busta tagħmlu ġurnata fix-xemx, għax ix-xemx daqs kemm tajba hija ħażina. U le dott wieġeb il-bissier. Aħna naħsbu biex niġu lura wara 11. Seba tagħmlu, għax nhar ħinijiet tax-xemx huma bejn 11 u l-erba ta' bl-nofsinhar. Ħudu pjaċir, qalet it-tabiba, u kun hum belkin komplet il-nanna. Kien baħar sabiħ, nadif u ċar. L-ommu l-missier fetħu żewġ potruni li jingħalqu li ġabu magħhom, krew umbrella u għadu jaraw it-tfal jomu. Ħdejhom ġew koppja li kienu ħbieb tagħhom. Tant intilfu jitkellmu bejniethom li bil-kebes u lejl il-baħar. Kien moħħhom is-sriħ li Martina tuħsib il-ħuha għax għaddaqstant kienet tifla bil-għaqal. Ħin minnhom ġew jilgħabu fir-rabel, imma ż-żaffiet wara omhom seħħet ilhom biex jieklu biċċa ħobs. Wara reġa' marru jomu u jilgħabu fir-ramel sakemm sar il-ħin biex imorru lura d-dar. Martina baqgħet titra' tieni biex tul biddel. Filgħaxija Martina kellha nasa diġaħħa u ħassitha jiena. Omma messiet ilha moħħha u sabet li kienet taħraq. Nispira l-maħħaġ ix-xemxata għaltilha. Dik laqas li bset il-kappell kemm domna la dira għall-missiera, jekk għandha d-deni li bagħtu għat-tabiba. Ippruvaw lit-temperatura u sabu li kellha 101 deni. Bagħtu huma dritt fis-sodda u ġebdu lit-tabiba. Sadattant um Martina xarbit ilha wiċċa, biċċa mxarba biex tifriska. Meta waslet it-tabiba qalet il-Martina. Jeħsib li kemm jarbin għal, mhux fil-11 kellek titlam il-baħar. Baqgħet tilab ir-ramel sa 11 u nofs u ma nafx għaliex ħolleb sitx il-kappell, tor tagħha, toltana għax konna qalien nagħti ma' ħbieb. Ħalli ġa nara għandi x'deni. Qatwa tixrob ħafna ilma kiesaħ, jekk tagħmlulha s-silġ taħt ir-raja jagħmilha tajjeb. Ipprova tilha t-temperatura u sarbet ikella ftit inqas minn 101. Jaħjar li tagħmel jumejn fis-sodda. Ixrob ħafna ilma u wefita x-xemx kemm tista'. Kemm brava din it-tabiba għal għaddu. Kif taf dan kollu? Mela ma tafx it-tobba jdu mustli jistudjaw dwar il-mart u l-mediċini għalethom. Alla ħares ma jkunux it-tobba lina biex ifejquna meta nimirdu. Tmintijiem wara reġgħu marru l-għadira u din id-darba Martina ħadet sib. Li tilbes il-kappell u tixrob l-ilma.